Fil-5 ħadd tar-Randan din is-sena nisimgħu silta sabiħa u unika mill-Vanġelu ta' San Ġwan. Biex iġarbuh il-kapijiet iwasslu quddiem Ġesu mara li nqabdet fid-dnub tal-adulterju. Il-liġi tgħid li għandhom iħaġġruha. Inti x'tgħid jistaqsu lil Ġesu. Ġesu ma jgara l-ebda ġebla lejn din il-mara. Min m'għandu l-ebda dnub igara l-ewwel ġebla jgħid. Imma jagħti lil din il-mara midimba id-dinjità tagħha. Isalvala ħajjitha. Jagħtiha ċans li terġa' tibda ħajjitha mill-ġdid. U lil min akkużah jagħmillu stedina. Inti ħabib, taħseb li inti bla dnub? Din il-mistoqsija Ġesu jagħmilha lili u lilek. Hemm għalfejn garaw il-ġebel biex nuru li forsi mhu veru xejn aħjar minn ħadd ieħor. Kemm tolqotni ġbija ta' Ġesu li minflok jitfa' l-ġebel jilqa' lil din il-mara midimba li tirrappreżenta lil kull wieħed waħda minnha u jara l-qalb tiegħu. Mur, lanqas jien ma nikkundannak. Mur, u terġax titneb iżjed. Il-mulej sit il-ħajja jagħtina l-ħajja mill-ġdid.